Bint anzjana li aktar kmieni din is-sena sfad vittma ta' serq minn ġo tara stess kellha appell b'saħħtu lill-anzjani biex ma jafdaw lil ħadd u lill-ulied biex jieħdu ħsieb lill-ġenituri tagħhom, speċjalment jekk jgħixu waħedhom. Ma' Nancy Aquilina ltqajna fi ġnien f'Birkirkara fejn spjegatilna dak li għaddiet minnu omma li ħalliet din id-dinja f'April li għadda fl-ewwel xahar tas-sena. Meta 12 ta' Jannar kellha tkun ġurnata bħall-oħrajn u l-anzjana kienet qed tittanta x-xemx għaddejja minn wara l-antiporta kif kienet tħobb tagħmel ta' kuljum. Ġidar raġel u għalla li għati biħ il-biljetti u rjomla l-biljetti għal-missjoni. Ovvjament, ommi wara l-antiporta mill-ewwel fatħitlu, sakemm dawret wiċċa biex iġġib il-portmoni, għax ovvjament ma setax timxi kienet ħalli kollox ħdejha. Taħħa daqqa fuq wiċċa, u minħażet telqet il-portmoni, ħadula u telaq jiġri. Min barra x-xokk fiżiku li ħadet, l-anzjana sofrit minn trauma psikoloġika kbira li baqgħet iġġor magħha sal-aħħar ta' ħajjitha. Il-ħin kollu, u għala, moħħa weħel fuq hekk hija miskina. Fuq hekk biss kienet taħseb, ġifieri qed ngħidlek bil-lejl tajjat l-oħti u aħti żgħira kienet tinżel ħdejha u tgħidilha ma ħanżomlek idek ħalli żgur. Għax Breni waxat li għajat jem id-dar il-ħin kollu għal-kem bib magħluq, għamennila l-kameras, un-batwar ovvjament, għax aħna fit-triq tagħna aħna jisna familja, jiġifieri qasisek tobsol li ħadd iġri. Nancy spjegat li l-istess raġel li reġa' prova jisraq mit-triq ma' xarejn wara f'Marzu li għadda, imma ma kellimix għaliex induna li fid-dar ma kienitx waħedha. Ommi ma rriditx li nirrapportaw. Il-ħin kollu tgħidilna nara ma tirrapportawx għax iktar jiġi għalija hekk kien u nemmen li ħafna anzjani hekk jaħsbuha, però huwa importanti li tirrapporta. Il-mara kellha appell b'saħħtu lil ulied bħala biex iżommu kuntatt kontinwu mal-ġenituri tagħhom u jaraw li jħossuhom siguri f'darhom. Huma jkunu sweet talker bħalhom għall missjoni mill-ewwel fetħet. Importanti forsi nagħmlu xi kameras, aħna lħaqna minni ma kienet too late wara għax ommi ħallietna. U nippruvaw dejjem bit-telefon u nfakruhom biex ma jiftu il-ħadd jekk jista' jkun.